Ismail Ħabesh, Libjan ta' 46 sena ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li fil-qorti ċaħat l-akkużi ta' attentat ta' serqa b'arma tan-nar. Ħabesh hu suspettat ewlieni fil-qtil ta' Simon Grech fil-Marsa fl-2005, każ li għadu ma bedix jinstema' u li għalih għalissa jinsab fuq libertà proviżorja fuq numru ta' kundizzjonijiet. Intant it-tlieta tressaq il-qorti akkużat lil ħadd għal ħabta tal-10 ta' filgħodu fit-triq il-Vitorja f'Ħalqormi waqqaf karozza tat-tip Mercedes li fiha kien hemm 3 persuni u flimkien ma' persuna oħra armati b'rajfil talbu 20,000 euro lis-sewwieq. Fost l-akkużi li bihom tressaq kien hemm l-akkuża ta' serqa aggravat li ġar arma fil-pubbliku mingħajr liċenzja, li jeddet persuna, li kiser il-paċi pubblika, li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest u li hu reċidiv. Ħabesh li poġġi l-madum minn barra l-akkużi tal-każ tal-qtil fl-2005 kienu ukoll instabħati ta' serq fost oħrajn. Id-difiża tal-akkużat talbet għal ħelsien mill-arrest minkejja l-oppożizzjoni tal-prosekuzzjoni li l-każ huwa serju, li involva armi tan-nar u li għad hemm numru ta' xhieda li għad iridu jiġdu. Il-qorti tagħtu l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 9,000 euro li jkun lura d-dar f'ħin speċifikat mill-qorti u li jiffirmaw kuljum fl-assa tal-pulizija.